Akkużi fuq il-Gvern Malti li fetaħ tieqa l-ispiji u barrunijiet ta' droga biex jakkwistaw passaport Ewropew. Kien dan id-diskors li reġa' beda jidwi l-ġimgħa filgħaxija fil-midja internazzjonali, partikolarment fil-programm News Hour imxandar fuq ix-xandir tal-Istat Olandiż fejn kienet jiġi spjegat kif il-Gvern spiċċa jbieħ iċ-ċittadinanza biex fil-waqt li l-pajjiż jagħmel il-miljuni tal-euro allegatament ippaxxi lil Christian Kaelin, iċ-chairman ta' Henley & Partners magħruf ukoll bħala The Passport King. Matul il-kampanja elettorali tal-2013, il-mexxej Laburista ta' dak iż-żmien Joseph Muscat ma kien lissen l-ebda kelma li Gvern Laburista kien se jbieħ il-passaport Malti minkejja illi Kaelin kif qed tgħid il-midja Olandiża kien sab kien fil-Partit Laburista biex iwettaq il-pjan tiegħu. Matul il-programm mingħad kif sinjuruni Russi, xejki taż-żejt Arab u politiċi Ċiniżi spiċċaw akkwistaw ċittadinanza Ewropea għax saru Maltin fil-waqt li insistew li din is-sistema fil-perjodu bikri tagħha kien hemm waqtiet fejn is-suspetti ta' abbuż u korruzzjoni kienu kemm xejn rampanti. Każ partikolari fejn is-sistema falliet jew aħjar offrit bib minn wara għall-Ewropa lil nies suspettużi kien fil-każ ta' Ali Sadr. L-Olandiżi jgħidu li peress li s-sit tal-Bank Pilatus huwa ta' nazzjonalità Iranjana huwa qatt ma kellu id-dritt jakkwista ċittadinanza Ewropea minħabba sanzjonijiet li hemm fil-konfront ta' pajjiżu. Madankollu minħabba l-fatt li kien akkwista l-passaport ta' St. Kitts huwa seta jixtri iċ-ċittadinanza Maltija biex fetaħ bank illi kien involut f'allegat korruzzjoni u ħasil ta' flus, bank illi bih kien jaħdem ukoll lit il-leminija tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat Keith Schembri.